Għajnek sbieħ bħal m'għandek inti. Bosta semaw u kantaw Għajnek sbieħ interpretata mill-kantant Mibki Semi Bartolo. Iżda ftit jafu li l-klim u l-mużika tagħha huma tal-professur Manuel Mifsud. Ktibta lil-mara tiegħi sal-ġurnata tal-festival ma kienx taf biha, irnexxieli naħbijiela u mbagħad semata anke fit-tieċ. Wara aktar minn nofs seklu jallem il-Malti, il-professur Manuel Mifsud refa mix-xogħol ta' għallim. Snin li matulhom mhux biss għallem il-Malti lil ġenerazzjonijiet sħaħ, iżda ħalla wkoll marka fuq il-kultura Maltija. Minnu ħadu koll l-umanità u l-pożittività lejn il-ħajja. Kien l-ewwel student full-time tal-Malti fl-Università fi żmien meta ftit kienu jaslu li jistudjaw il-lingwa Maltija b'mod akademiku. Aktar tard ħadem qrib mal-professur Giuseppe Aquilina fuq id-dizzjonarju tal-Malti. Jiena llum nannu tal-Malti nħossni għax għallimt il-biċċa l-kbira tan-nies li studjaw il-Malti. Mhux hekk biss, bqajt naħdem tant li dawk li għallimt u li saru għalliema ħafna minnhom bdejt niltaqa' magħhom u jgħidu li jiena irtirajt u jien kont għadni qed naħdem. 20 sena ilu l-professur Mifsud wellet il-kors tal-qari tal-provi li għadu sal-lum jiġbed lejħa ġmielu ta' studenti kull sena. U li l-immi klassi kompla jqarreb irsinna lejn in-nies permezz tal-programm Seħer il-Malti fuq Radio Malta. Dan il-programm dedikajni għal-verbi, ġifieri xi tfisser verb. Verb ġifieri dak li nkun qed nagħmel. Min barra l-kitba akademika kiteb ukoll bosta kanzunetti fosthom ikoll li tritint il-fija sagra li tindaq matul il-ġimgħa mqassa f'ħafna knejjes Maltin. Intlaqet ħafna. Jien naħseb inħabba s-sempliċità tagħha. M'hemmx affarijiet kbar. Hemm tunes ħelwin. U minkejja l-irtira mill-klassi, il-professur Mifsud se jibqa' jgħaddilna l-erf tiegħu tant li ntefa' jaħdem fuq ġabra ġdida ta' kwartini u għanjiet osra tradizzjonali Maltin. Ġabra ta' dawk l-għanjiet li ngħidulhom tal-banju. Ġifieri kwartini, 4 versi biss, immuħut minnhom huma verament biċċa letteratura kbira fihom infushom fiċ-ċokon tagħhom.